Il-fatt li t-terminu elettorali ta' 5 snin issa qed joqrob lejn tmiemu u għalhekk elezzjoni ġenerali tinsab wara l-bib qed jagħmilha diffiċli biex id-deputati ineħħu lil Bernard Grech kif kienu għamlu lil Adrian D'Elia. Dan ikkonfermah id-deputat Nazzjonalista Herman Schiavone meta staqsejnieh għaliex Bernard Grech mhux jirċiev l-istess trattament li D'Elia rċieva wara li kien ġab riżultati tas-surveys li huma ugwali għal dak ta' Bernard Grech. Il-ċirkustanzi ta' dakinhar għall-lum huma qatt ma jkunu l-istess. Inbidel jew net inbidel iktar iż-żmien fil-leġislatura. Even it Għal daqstant, Herman Schiavone ikkonferma kif Adrian D'Elia kien tneħħa minn kap wara r-riżultati ħżiena li kien ġab fis-servis, riżultati li ma nbidlux fi żmien Bernard Grech, tant li dan qed inaqqas. Kien hemm motivazzjoni minn numri iva għaliex servis kienu ħżiena. Il-mistoqsija naturali għalhekk kienet jekk jaħsibx li kien żball li tneħħa Adrian D'Elia. Wara l-lum, Bernard Grech fit-tmexxija, il-Partit Nazzjonalista baqa' fejn kien. Fil-waqt li meskludix li seta' kien żball li tneħħa D'Elia, Schiavone temm jgħidilna kif kull min qiegħed fil-partit irid jagħmel eżami tal-kuxjenza biex jevalwa il-pożizzjoni tiegħu. Bil-żball li neħħejtuh li din D'Elia. Mhux bil-fors l sojnhom da naħseb li nutli nuqgħod li wieħed joqgħod iħares jekk kienx żball jew mhux il-każ. Il-każ huwa li kulħadd inklusjena rridu nagħmlu l-eżami biex naraw kif l-ajjar inservu l-partit.